Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Dun Viktor Grek ħalla l-impatt tiegħu fuq mijiet ta' persuni f'kull fora u minn kull aspett. Kru minn dan l-istazzjon tkellem ma' wħud mill-persuni li kellhom ix-xorti jesperjenzaw il-qalb tad-deb ta' Dun Viktor Grek. Dun Viktor Grek kien assis tajjeb, bravu u ta' karta kbira. Jħobb il-kulħadd. Membru tal-Bord tal-Caritas u Dun Viktor spiss konna nintaqgħu we look forward biex narawh u kien father figure jina l-koll. Jagħmel ħafna ġid u nispera li jibqa' jħossibna kemm hemm fuq. Meta semmi lilu li f'imħabba ma tarax. Ħadem ma l-ifqar fost il-fqar u jien niddedika ħafna mix-xogħol li għamilt bħala ispirazzjoni minn għandu. Raġel diffiċli ssibħalu. Kien ifisser kollox. Dun Viktor qaddis. Fiqu ħafna nies ħabba fih bil-ħila tiegħu kieku aħna fedin illum. Mill-kliem li għalinna u mill-affarijiet li tagħna u mill-affarijiet li jena fihom huwa xempju ta' missier. Tagħna il-ħajja. Nħoss dik it-tranquillità, kuntentizza u paċi u dejjem jissapporti jekk jgħidlek taqtax qalbek u bqajem. Tan il-ħajja lura lili għallimni nħobb. Millum fejjed illum il-ġurnata għanejdu kważi bis-saħħa tiegħu. Love, hope and charity. Monsignor għalija huwa dik. Missierna hu illum il-ġurnata ħafna minna qed napprezzaw sempliċement tazza kafe kull filgħodu milli morru għal dik il-metadon kull filgħodu dik kollu bis-saħħa tiegħu. Għalija Dun Viktor huwa tassew l-ikona ta' xi tfisser Knisja ta' Kristu. Tul ħajtu kollha għex il-virtujiet teologali, il-fidi, it-tama u l-imħabba. Jiena kelli privileġġ li niltaqa' miegħu, nitkellem miegħu, nara l-ġid li għamel, nara x'bena. Persuni oħrajn qasmu esperjenzi personali mal-mibki Monsignor Grek, fost oħrajn mis-seminarju, kif ukoll meta kien iwassal il-kelma talla permezz ta' Rediffusion. Niftakar fuq Rediffusion, kif nisma' leħnu iżommok imwaħħal miegħu bil-fors tibqa' tisimgħu. Konna morru nisimgħu l-eżerċizzi tiegħu, il-bla tal-bajda u n-nies li kienu kun hemm, silenzju kbir. Il-mama tiegħu u l-mama tiegħi kienu best friends u l-papa tiegħi jagħmillu parrinu kien meta sar Assis. Fil-50 anniversarju għaddisli. Dejjem nafu hemm preżenti anke meta metet il-mama. Niftakru rettur is-seminarju minore u naħseb illi kienu l-ewwel wieħed l-indirizzani biex insir Assis.